Fil-bidu ta' Marzu, importaturi tal-qamħ f'pajjiżna spjegaw kif kienu qed jaffaċċjaw diffikultajiet serji meta jippruvaw jakkwistaw qamħ u ċereali oħrajn biex jimpurtawh lejn Malta. Dan meta diversi stati għażlu li jivvintaw liġijiet li jagħmlu l-esportazzjoni suġġetta għal numru ta' regoli u restrizzjonijiet. Kif spjega il-kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista, dan imur kontra l-liġijiet u l-prinċipji kollha tal-Unjoni Ewropea għaliex suppost dan huwa suq miftuħ fejn il-pajjiżi jagħmlu kummerċ liberu ma' xulxin. Dan hu l-impatt ta' dak li qed jiġri bejn ir-Russja u l-Ukrajna li jesportaw ħafna qamħ. Min għandu l-qamħ issa qed iżommu għalih minflok jesporta. Dan huwa illegali u jiena għalhekk ktibt lill-Kummissjoni Ewropea immedjatament fis-7 ta' Marzu biex tina tieħu azzjoni skont il-liġi Ewropea. Tlabt l-intervent tal-Kummissjoni Ewropea biex twaqqaf dan l-aġir u tassigura li Malta, pajjiż f'nofs il-Mediterran, ikollu s-sigurtà tal-provvista. Aħna niddependu mill-importazzjoni tal-qamħ, ta' ċereali u materja prima oħra li ma nipproduċux ġo pajjiżna u nfakkar ukoll li prattikament il-ħobs kollu nipproduċu Malta fil-fatt ġej minn dan il-qamħ importat li mbagħad jindaħan ġo Malta u jitqassam lill-furnara kollha Maltin. Dawn kienu l-kummenti li tal il-Net News il-kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Agius. Din il-ġimgħa l-Kommissjoni Ewropea irrispondietni permezz tal-Kummissarji Wojciechowski u Breton inkarigati mis-suq intern u mill-agrikoltura u qalt li l-Kommissjoni Ewropea li qed jieħdu azzjoni li talbu lill-Gvern Ungeriż wieħed minn dawn il-pajjiżi li jiena semmejt u tajt il-provi wkoll il-Kummissjoni Ewropea tal-liġijiet u miżuri interni li qegħdin jirrestrinġu l-esportazzjoni lejn Malta u l-Kummissarji Ewropej assigurawni li qed jieħdu azzjoni u talbu lill-Ungerija biex tirtira dawn il-liġijiet u tassigura li jkun hemm il-provvista lejn Malta. Peter Agius spjega wkoll li l-Partit Nazzjonalista ser jibqa' jaċċerta li pajjiżna jkollu provvista xierqa ta' prodotti bażiċi bħal qamħ. Din hija ħaġa fundamentali għal pajjiżna, x'pajjiżna jiddependi mill-importazzjoni f'diversi setturi, hija fundamentali għas-sigurtà tal-provvista tal-ikel. Il-familji tagħna wara kollox għandhom bżonn is-sostenn tal-ikel bnin li ġej jew prodotti importati jew prodotti lokali li aħna dejjem irridu nkomplu nimbuttaw u nsostnu biex ikollna prodott lokali u friskina. Se nieqpa' nara li l-Unjoni Ewropea taħdem kif għandha taħdem għal benefiċċju taċ-ċittadini Maltin u Għawġin kollha, issa nappella biex inkunu kollha kemm aħna viġilanti għax il-garanziji kollha, id-drittijiet kollha li għandna fl-Unjoni Ewropea ma jiswew xejn jekk ma nkunux attenti biex naraw li napplikawhom għal ġid tal-familji Maltin u Għawġin. Kien Kutajjar, Net News.